Ftit jiem qabel jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa li hu skedat li jiftaħ fl-ewwel ta' Settembru, BirdLife Malta bagħtet ittra lill-Prim Ministru fejn talbitu biex jipposponi l-ftuħ tal-istaġun għal nofs Ottubru. B'hekk biss jista' jitnaqqas l-abbuż mill-kaċċaturi u jkun żgurat li tal-protett li se jkun qed ipassi minn Malta tul is-siġġimat li ġejjin ma jintlaqatx. Dan kellu l-appoġġ ta' bosta NGOs Maltin li huma flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Nature Trust FEE Malta, Dillard Helwa, Fish for Tomorrow u Shark Club Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, BirdLife Malta saħqet li permezz din-littra se jkun qed jinbagħat messaġġ ċar lill-Gvern li mhux se jiġu tollerati aktar abbużi bħal każ riċenti ta' qtil ta' 18-il ċikonja bajda. Apparti dawn iċ-ċikonji kellna safar oħra maqtula minn kaċċaturi. BirdLife Malta tisħaq li wasal iż-żmien li l-Prim Ministru jieħu passi konkreti viżibbli kif ukoll edukattivi u jieħu azzjoni immedjata biex ma tibqax tiġi tollerata din l-attitudni u titrażżan il-kaċċa legali. Hemm il-bżonn li jitwaqqaf Wildlife Crime Unit fih dan il-korp tal-Pulizija sabiex tiżgura li l-liġijiet ambjentali ta' Malta jiġu nfurzati bis-serjetà u tiżdied il-preżenza tal-Pulizija fil-kampanja. Minn ċifri pubblikati juru li din is-sena x'aktar se tkun l-ar sena għal qtil illegali ta' safar protetti. Is-sena l-oħra nqatlu total ta' 82 tajra protetta. Sissa fl-ewwel minn xhur ta' din is-sena diġà nqatlu 44 tajra protetta, 18 inqatlu fl-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija, fuq li 26 inqatlu waqt li l-istaġun tal-kaċċa kien magħluq. Dan huwa d-doppju tal-ammont miġbur fl-istess żmien is-sena ta' qabel. Dawn inkludu bistjur li jkunu ċertifikati mejta minn veterinarji. BirdLife Malta saħet li l-Gvern għandu l-obbligu li jħares l-ambjent u jipproteġi dawn l-asafar. Sissa BirdLife Malta qatt ma kellhomx risposta mill-Gvern.